Rotba tajba dan huwa One News Breakfast. Kull min segwi l-aħbarijiet fl-aħħarijiem żgur illi ra kif qed isiru diversi konferenzi tal-aħbarijiet minn Ministru Segretarji Parlamentari diversi li fihom qed jimmarkaw qed jelenkaw l-erba' snin ta' ħidma ta' dan il-Gvern. Fosthom saret waħda ftit tagħlim ilu f'San Vincenz de Paul fejn is-Segretarju Parlamentari Justin Caruan elenkat ix-xogħol li sar f'din ir-residenza, skużawni. U proprju fil-programm tal-lum ser inkunu qegħdin nitkellmu mal-kap eżekuttiv tal-istess residenza Josiane Kutajjar illi magħha ser naraw ix-xogħol illi sar f'din ir-residenza fl-aħħar snin. Ser nitkellmu wkoll dwar skemmi diversi fit-trasport pubbliku illi qed jinċentivaw lil pubbliku ġenerali biex juża aktar it-trasport pubbliku. Dwar dan ser ikunu qegħdin nitlu aktar fis-suġġett. Dan u aktar wara dan l-aġġornament tal-aħbarijiet ħalli kif niġru lura naraw x'qed jgħidulna l-ġurnali għallum l-erba' 22 ta' Marzu. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenneka Dami għadu qed jinsisti li ma jrid jerfa' ebda responsabilta b'rabta mal-każ Capital One. F'konferenza tal-aħbarijiet prova jmier is-sewwa magħruf fil-waqt li reġa' ħassus komdu meta tlab niħjajt meta se joqgħod għal tax audit. Dr. Fenneka Dami, l-inkjesta ta' Capital One ħareġ ċaru tont fiha li l-investigazzjoni dwar ħasil ta' flus twaqfet wara li tfaċċa ismek. Kombinazzjoni? Inti totalment skorretta. Skejjel tal-Knisi għandhom juru libertà reliġjuża li xfihom infushom diġa' bibin miftuħa għall-umanità. L-Arċisqof Charles Scicluna għal dan f'mument fejn fil-pajjiż hemm dibattitu jaħraq dwar jekk l-Iżlam għandux ikun mallem fl-iskejjel. L-iskola Kattolika trid tkun bieb miftuħ għall-umanità. Hija espressjoni ta' dritt ta' libertà reliġjuża u fiħdana trid ukoll tirrispetta l-libertà reliġjuża. Aħna ma nibżgħux minn din il-vokazzjoni inklużiva għax nemmnu li hija għajn mhux biss ta' faraġġ imma anke ta' arrikkiment kbir. Żvilupp kbir fi triq id-Durum Blat il-Mosta kien irrifjutat mill-awtorità tal-ippjanar u mostin li jgħixu fiż-żona ħadu nifs qawwi bl-aħbar. Din iż-żona kienet daħlet fiż-żona ta' żvilupp fl-2006, fi żmien li kienu estiżi ż-żoni ta' żvilupp f'pajjiżna b'mod mingħajr preċedent. Fl-ewwel okkażjoni biex jiffaċċja l-medja minn meta faqqa l-iskandlu Pagi PN, il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenneka Dami inħeba wara dettalji kummerċjali biex ukoll ma ta' ebda sodisfazzjon dwar 1000 kbar ta' euro li l-Partit Nazzjonalista kien qed jirċievi mingħand negozjanti għall-ħlas ta' uffiċjali għolja tal-partit. Mistoqsi wkoll jekk jikkonfermax l-invoices ħarġu fuq Sky Gourmet, kumpanija li manda bżonn ebda reklami u għalhekk tat biss donazzjonijiet, Fenneka Dami qal li din xi ħaġa li ma jiddiskutix. Fil-kumpless sportiv ta' Bormla se jibda x-xogħol biex f'pajjiżna ikun hawn pixxina nazzjonali msaqfa. Ħabbar dan is-Segretarju Parlamentari Krista Jus, proġett illi se jiswa 6 miljun euro. Din is-sessjoni ta' gvern li jisma' kienet indirizzata wkoll mis-Segretarji Parlamentari Ian Borch u Stefan Bontempo. Is-Segretarju Parlamentari Ian Borch qal li l-gvern irid jagħti spinta l-qasam ta' negozji żgħar u medji billi x-negozji żgħar u medji se jibbenefikaw minn fundi Ewropej ta' 50 miljun euro. Is-Segretarju Parlamentari Stefan Bontempo qal li f'erba' snin il-Kunsilli Lokali benefikaw minn 260 miljun euro f'fondi, ammont rekord meta komparat ma' snin preċedenti. Il-medja soċjali kienet dominata bil-kalzetti, kalzetti li mhumiex pariċ biex tinħoloq kuxjenza dwar World Down Syndrome Day. Ġeżżajr minnaħa tal-pubbliku li mhux biss qajjem kuxjenza dwar din il-kundizzjoni iżda li jagħti kuraġġ lil persuni bid-Down syndrome l-qraba tagħhom li s-soċjetà hija lesta li tilqgħu titratta lil dawn in-nies bħal kull membru ieħor, anzi membru li jniselt bis-sima lil persuni tal-madwar. Għalhekk jekk rajt lil xi ħadd bil-kalzetti ma jaqblux, x'aktar xilli nġibditlek l-attenzjoni għal raġuni ferm aktar nobli milli ħsibt.
Il-President tal-Kunsill Ewropew Donald Tusk se jassam dwar Brexit fi 29 ta' April li ġej. Ħabbar dan permezz ta' tweet fid-daw li fi 29 ta' Marzu il-Prim Ministru Ingliża Theresa May se tikteb ittra lill-Unjoni Ewropea biex formalment titlob li jibda l-proċess tal-ħruġ ta' pajjiża mill-Unjoni Ewropea. Tusk qal li 27 mexxej Ewropew se jaħdmu biex jadottaw il-linji gwida dwar il-proċess bil-prijoritajiet ikunu li r-regoli tal-proċess ikunu ċerti u ċari għaċ-ċittadini, kumpaniji u stati membri kollha. Lura fl-istudio ser naraw id-bassir ta' temp għallum, il-temp misten jkun ftit imsaħħab viżibilità tajba, irmoderat mill-grigal li jsir ħafif mill-grig tramuntana, l-ogħla temperatura 17 grad Celsius l-inqas 13 grad indiċi UV 6. Baħar moderat imbagħad baxx mixlok il-Lvant, temperatura tal-baħar 15 grad Celsius. Hemmhekk qegħdin naraw anki grazzi għal Skyline Webcams xena mill-isbaħ f'Majsa xlok, it-temp jidher fil-fema tiegħi li huwa sabiħ iktar milli ftit imsaħħab. Naħseb ġurnata tipika tar-rebbija bil-kontrarju għal dak li rajna l-bieraħ, hux vera, Sandro? Infatti anke it-Times of Malta ġabu ritratt interessanti tal-temp li kellna l-bieraħ. Naturalment it-temp tal-bieraħ aktar relatat ma temp xitwi mill-li marrebbija. Għek fil-fat kull minn kienet jistanna forsi s-sajf, rajt ħafna kommenti anke fuq Facebook, per eżempju, dak li jkun tibda r-rebbija jibda jitta ma l-temp daqxejn sabiħ, kif kellna fl-ħarjum wara kollox, ma kienet ġurnata li ta' sorpriża. Jider li barra hemm temp ħanejdu hekk, għalissa għadu sabiħ. Jider sabiħ. Iktar ma jgħaddi l-ħin, iktar għaw il-fatt il-bieraħ ġara war nofsinhar. Eżatt, eżatt. Beda ġej il-maltemp. Imma la nitkellmu fuq it-temp, għandek laqsam l-introduzzjoni. Le, eżatt, aħna bħal kull ġimgħa nilqgħuk magħna Sandro. Ħalli naraw ftit x'qed jgħidu lna wkoll il-ħaġġa. Llum il-22 ta' Marzu 2017 la titkellmu fuq it-temp triex nmorru għat Times of Malta. Times of Malta ġabu ritratt ta' żewġ nisa li kienu għaddejjin bil-Belt Valletta. Pjazza Kastilja li iktar qegħdin jissieltu mal-umbrellel milli biex jaraw fejn mexxin. Naturalment but the calendar says it's spring. Mbagħad għandna pratikament il-gazzetti kollha hija dak li l-Ministru Imbonniċi qiegħed jagħmel fil-qasam tat-traffiku nafu li wara l-kas ta' dik l-allima li atlet involontarjament anzjan u weħlet 5 snin ħabs. Waħda l-iktar affarijiet li qed isiru hija diskussjoni sħiħa biex dik il-pina taqa' taħt il-diskrezzjoni tal-maġistrat. Mbagħad għandna expert issues warning over drug driving laws, no legal provision on consumption limits as with alcohol. Jidher li naturalment waħda l-iktar affarijiet li qed jinbuttaw hija li jkun hemm pieni aktar ħroġ minn jinqabad isuq bl-effett tal-alkohol u bl-effett ta' drogi minħabba l-fatt li anke qed jiżdiedu numru ta' fatilitajiet fit-toroq tagħna. Mbagħad għandna f'paġna 3 half of Koreans unaware of risk of their employees, jidher li hemm riskju aktar qawwi għal dawk il-ħaddiema li jaħdmu fil-Koreans madwar Malta u għawdex. Mbagħad f'paġna 2 għandna attempt to regulate the drug inquiry, il-gazzetti kollha jitkellmu dwar il-kas, l-allegazzjoni li hemm dwar l-intħil ta' politiċi fil-qasam f'dak li seħħ ġew għawdex. Mbagħad għandna Church schools must respect religious freedom, dak li qal l-Arċis of Charles Ċikluna fil-qudies biex tfakka l-ewwel anniversarju mill-mewt tal-Arċis of ta' Qablu Giuseppe Merċiqa. U hawnhekk l-Arċis of Charles Ċikluna jitkellem dwar l-importanza tal-libertà fil-qasam tar-reliġjon, importanti li nkunu iktar tolleranti ma' nies li prattikaw reliġjonijiet
differenti, imma anka din l-istorja, anka din l-aħbar da prattikament fil-gazzetti kollha. Jekk qed imur għall-paġna 5, għandna ritratt tal-Prim Ministru Ingliż Theresa May li naturalment bħalissa ħadd tmexxi dak li ngħidulu aħna Article 50 fejn huwa l-proċess li l-Ingilterra tibda ħirġa bil-mod il-mod mill-Unjoni Ewropea u naraw kif numru ta' nies fil-qasam finanzjarju qed jgħidu li Malta to benefit from Brexit relocation of UK finance firms, jidher li numru ta' kumpaniji li huma iffukati jew huma fin-negozju tal-finanzi qed ħarsu lejn lej pajjiżna bħala il-post otomatiku awtomatiku li jiġu f'pajjiżna. Allura Malta ħadtkun in the forefront biex tiġbed minn ta' quddiem biex tiġbed dawn il-kumpaniji finanzjarji ġewwa pajjiżna u allura qed naraw li Malta bil-ħruġ tal-Ingilterra mill-Unjoni Ewropea f'dan is-settur żgur ser tibbenefika. Jekk imbagħad immorru għal The Malta Today, dak li kont qed ngħid l-ewwel fil-faċċata ta' quddiem, Archbishop reassures church schools will always remain Catholic. Bħalissa għaddejja din id-diskussjoni dwar it-talim ta' reliġjonijiet oħra fl-iskejjel tagħna, l-Arċisqof jiena fl-opinjoni tiegħi jitkellem mod vera tajjeb fejn qal isma' huwa importanti li nagħtu spazji għar-reliġjonijiet oħra. Però huwa importanti li l-iskejjel tal-Knisja tagħna jibqgħu jgħalmu u jibqgħu jenfasizzaw ir-reliġjon tagħna. Naturalment tajb li ir-reliġjon tagħna nibqgħu intu għall-importanza tagħha anka fl-iskejjel, dik hija opinjoni tiegħi personali, però għandu jkun hemm spazji oħrajn għar-reliġjonijiet oħrajn prattikament ħafna mill-valuri huma l-istess jekk qed titkellmu fuq jiena pereżempju l-valur tar-rispett, il-valur tal-imħabba, naħseb ir-reliġjonijiet kollha għandhom l-istess messaġġ. U allura tajjeb li niftħu, però fl-aħħar mill-aħħar tajjeb li nogħżu dak li huwa tagħna. Fil-Malta Today ukoll għandna Broadcasting Authority Employees Protest Outside Parliament, għandna ritratt fejn għandna il-President tal-UHM fl-imkien mal-ħaddiema u jew uħud mill-ħaddiema tal-Broadcasting Authority qegħdin jipprotestaw u jgħidu għar-riżenja taċ-chairperson Tania Borch Cardona, jidher li ma tantx hemm vibe sabiħ bejn il-ħaddiema u ċ-chairperson tal-awtorità. U koll għandna dak li kont qed nitkellem u nispjega l-ewwel dwar il-jail terms in accidental traffic fatalities removed, the 5-year minimum prison terms for accidental traffic fatalities involving more than a single victim has been removed. Tneħħiet il-penalità li wieħed jeħel 5 snin ħabs f'każ li b'mod involontarju itajjar ixi ħadd, dan għall-każ li ġara meta Dorian Camilleri kienet weħlet 5 snin ħabs minħabba li kienet tajret l-Alfred Zara fl-2011 u riżultat tajek kienet weħlet 5 snin. Naturalment mbagħad appellatu u kulħadd jaf appellat dik is-sentenza u kulħadd jaf il-kontroversja li qamet saħansitt ranka inġabret petizzjoni ta' madwar 27,000 firma u il-Ministru Imbonniċi neħħa din il-penalità ta' 5 snin ħabs, però ħalla f'idejn ukoll il-Maġistratura biex tagħti ċerta pieni fejn ma jkunx hemm daqshekk ġustifikazzjoni. U mbagħad għandna ritratt tal-press conference li għamel Fenek Adami. Naturalment Fenek Adami qed jipprova jiddevja l-attenzjoni minn mill-diskussjoni li nqalet, mill-kontroversja li nqalet tad-Dibi Group u l-finanzjament
tal-partit illi l-partit nazjonista kiser billi ħa flus ta' eluf gbar ta' euro biex jiffinanzja il-pagi ta' segretarju ġenerali tal-partit nazjonista u ta' chairperson tagħhom Brian St. John u fl-aħħar mill-aħħar meta ġie mistoqsi mill-ewwel fenekadami ħarab mill-mistoqsijiet u ħarab ukoll dwar il-każ li huwa involutu stess fejn meta tfaċċa ismu l-investigazzjoni ma baqgħax għaddejja. Naturalment qed nitkellem fuq l-investigazzjoni tal-ħasil tal-flus minn attivitajiet illeċti, każ li imur lura li investigazzjoni li bdiet minn ġewwa l-Olanda li kellha kumpanija finanzjarja, fiduċjarja ġewwa pajjiżna u kif din kienet qed tiġi investigata u ħareġ isem Fenekadami din l-investigazzjoni waqfet u mbagħad naturalment ġi mistoqsi wkoll fuq l-irċevuti li ħarġu fuq kumpanija u meta saqsew lil Fenekadami li huma il-programmi li kienet jiġu reklamati l-kumpaniji tad-Dibi Group Fenekadami lill-ġurnalisti ma lajqalhom din mhijiex affari tagħkom dawn huma dawn li jemnu bid-demokrazija. Naturalment imbagħad meta tiġi jiġi l-ballun f'saqajhom mala jixxu tiegħuh il-bot biex dak li jkun ma jkunx jaf eżattament il-verità. F'paġna 4 qed nitkellmu fuq il-Partit Nazzjonalista bi prominenza qed tgħid li Tonio Borg in PN's Independent Party Financing Commission donu l-Partit Nazzjonalista għadu m'għandu nax li f'Malta il-liġi tal-finanzjament tal-partiti diġà qiegħda hemm, diġà qiegħda sseħħ u l-Partit Nazzjonalista kien l-ewwel partit li kiser din il-liġi tal-finanzjament tal-partiti imma biex juri li qed jagħmel xi ħaġa favur jew kemm qed jaħdem favur il-finanzjament tal-partiti ħatar lil-Tonio Borċu lill-imħallef Giovanni Bonello biex imexxu din il-kummissjoni. Naturalment kulħadd jaf l-involviment ta' Tonio Borċ fil-Partit Nazzjonista u jekk iridu nużaw l-istess miżuri ta' kritika nafu li Giovanni Bonello anke attenda meetings tal-Partit Nazzjonista imma għandu dritt jagħmel hekk fl-opinjoni tiegħi. Imma naturalment meta jkun hemm nies li jitqabdu mill-Partit Laburista biex jagħmlu ċerta xogħol mala jnaraw lil Simon Busuttil jattakkom. Dik hija il-Malta Today. Jekk morru għal l-orizzont fil-paġna ta' quddiem għandna 3 biljun iżjed fassi barranin matul l-2016 l-assi barranin f'pajjiżna żdiedu bi 3 biljun fuq l-2015. Naturalment qed juri wkoll biex ma dalodu li n-nies ma noqgħodux inkisrula moħħhom bin-numri, naturalment qed juri li l-istat ekonomiku ta' pajjiżna dan huwa wieħed mill-fatturi li juri hekk qiegħed jissaħħaħ. Storja ħelwa hija r-relazzjoni ma' Mintoff inbidlet fi ħbiberija. Il-biraħ ġie jimniedi l-ktieb dwar il-ħajja tal-Arċisqof Giuseppe Merċiqa, parti minnu jien kont qed narah ta' malaj. Imma parti minnu hemm ir-relazzjoni ta' ħbiberija li nibtet bej Giuseppe Merċiqa u l-Periddu minn Mintoff lura l-1989. Fejn dawn iż-żewġ personalitajiet minn ħalli ma ngħidux edewwa, ma minn avversarji jispiċċaw fi ħbiberija u naturalment jekk taqra l-kotba tal-politiċi l-autobiografiji tagħhom ġeneralment Mintoff wara l-kwinti spiċċa ħabib ma' ħafna avversarji li kellu. U dak li kont qed ngħid l-ewwel Malta set gawdi l-iżjed bi Brexit, kumpanija rinomata Londoniża bassa li pajjiżna għandu vantaġġi varji li jagħmluh fost l-aktar ġurisdizzazzjoni finanzjarji importanti fid-dinja minħabba li ġijiet tagħna preżenti. Dan ħajwassal biex numru ta' kumpaniji barranin, speċjalment Ingliżi, ħajjiġu jinvestu ġewwa pajjiżna. Bil-ħruġ tal-Ingilterra mill-Unjoni Ewropea jidher li Malta qiegħda vantaġġ fuq ħafna pajjiżi oħra inkluż l-Iżvizzera.
paġna 3 għandna 2.5 miljon lill-anzjani ta' home help hija xi ħaġa li l-gvern kien ħabbar fil-budget u naturalment din hija xi ħaġa li ħa toħloq aktar għajnuna l-anzjani tagħna. F'paġna 4 għandna l-editorjal interessanti tal-Orizzont li jitkellem dwar il-kampanja aggressiva li l-Partit Nazzjonalista tul daw l-aħħar xhurin għalli tul daw l-aħħar snin iffoka fuq Konrad, Mizzi. U għaliex Konrad, hekk hija l-editorjal tal-Orizzont huwa interessanti wkoll, però mbagħad għandna l-istat tal-Partit Nazzjonalista li hu artiklu interessanti wkoll Beppe jaħrab il-mistoqsijiet il-Viċi Kap Nazzjonalista ma jweġibx dwar l-involviment fil-każ ta' Capital One li spjegajt aktar qabel jien u irritat dwar jekk hux lest jagħmel awditjar tal-ġid tiegħu. Din hija interessanti wkoll għax qabżitt li tant kemm hemm xtejt fuq il-Partit Nazzjonalista. Imma Beppe Fenek Adami minn dun inqalet il-każ ta' Capital One qed jaħrab mill-mistoqsija tal-ġurnalisti li qed jgħidu l ismanti lest li tqabbad kumpanija rinomata, kumpanija serja biex tagħmellek awditjar tal-assi tiegħek. Dan minħabba l-fatt rixa li n-numru ta' ġurnalisti saqsew lil Beppe Fenek Adami kif il-kont bankarju tiegħu telalu, il-flus telalu għal miljun u aktar euro. U din ukoll toħroġ id-differenza ċara bejn il-Partit Nazzjonalista u anke il-Prim Ministru tagħna għaliex kif provaw idawru dan wara li nħakmu minn skema pagi PN nistgħu ngħidu qed jippruvaw jiddevjaw b'dak il-każ fejn il-Prim Ministru ħallas għal vja tala tiegħu f'Dubaj. Però id-differenza toħroġ meta l-ġurnalisti saqsew lil Prim Ministru dwar din l-aħbar li kienu ħarġu n-Nazzjon, wieġeb kull mistoqsija der kalm, wieġibhom ma kellux jiġifieri. Mentri l-kap tal-Oppożizzjoni Beppe Fenek Adami ġifieri fuq dawn il-każijiet qed jaħarbu l-mistoqsijiet mhux tal-ġurnalisti ta' wan biss, jiġifieri anke ta' ġurnali oħrajn kif rajna sempli. Tidher id-differenza dana l-ġurnalisti llum saru jidħlu fid-dettall ta' ħafna affarijiet. Meta ħarġet l-istorja jiena li hija l-aspett personali fil-qasam tal-politika trix għandu jitwarrab. Jiġifieri naħseb dal-ħames snin waħda mill-iktar affarijiet li dejqet il-ħafna nies fil-kwitt ta' darhom hija li ċerta bloggers u ċerta wkoll nies fil-politika mhux ħa nagħmel riklami lilhom għax uħud minnhom ħirġina l-elezzjoni u ma rridx impaxxihom jien. Imma daħlu fl-aspett privat tal-persuna li jgħat fil-politika. Issa, n-nies hemm barra forsi jgħidu jara dak jgħat fil-politika, ma jafux sagrifiċċji kbar n-nies li qegħdin fil-politika jagħmlu. Jiena qed nitkellem fuq nies li huma fil-politika, mhux qed nitkellem biss għal membri parlamentari, ministri u segretarji parlamentari u membri parlamentari, imma qed nitkellem ukoll għal nies ta' madwar. Bin-nafsi jows u koll li jmexxu ċerta awtoritajiet li daw b'mod konsistenti kollha ġew attakkati. Innaf ħan semmi wieħed li jiġi attakkat u li qed jagħmel ħsara lis-sigurtà ta' pajjiżna wkoll. Lill-Kummissarju tal-Pulizija jekk tara l-artikli tan-Nazzjon u l-Mument attakks frenat fuq persuna li f'spallita għandha l-ordni tal-pajis, nis fil-qasam tas-saħħa li kollaboraw ma dal-gvern, nis fil-qasam tal-anzjanità li kollaboraw ma dal-gvern, nis li jmexxu ċerta istituzzjonijiet bħal Housing Authority, bħal Learning Authority. Araw jekk hux kollha ġew attakkati b'mod aggressiv fuq il-pagi tagħhom, fuq hekk. Aħseb wara l-politiċi, u inti tajt eżempju klassiku. Prim Ministru mar btala privata, ħallasa minn flusu, ħallasa mill sagrifiċċji finanzjarji li jagħmel bħal kull kap ta' familja u jekk jiena rrid nagħti trid lill-familja tiegħi, ħadd ma jikkmandani wan fejn ħammur u kemm ħa nonfoq. Li kif qed nagħmilhom mill-flus il-pajjiż iva. U l-ħaġi li għall-ewwel provaw jgħidu li ma ħallas xali għal btala hu. U issa x'għandhom irċevuta li turi li ħallas għaliha u xorta jridu jippruvaw jagħmlu xi ħaġa minn hija. Dik hija l-ispin tal-Partit Nazzjonalista. Jiena jfakkarni f'ħaġa oħra wkoll u forsi nalqu hawn il-biċċa.
Jaj, fakkarni, f'kas ieħor, meta l-Prim Ministru leħaq, meta Dr. Joseph Muscat leħaq, kap ta' Prim Ministru ta' Malta, kull minu f'kariga, f'kariga, jiġifieri tista' tkun CEO ta' entità, ma inti tista' tuża l-karozza privata tiegħek. U l-Prim Ministru hekk għamel, uża l-karozza privata tiegħu, però għal dak għal minħabba li tkun qed tuża l-karozza privata tiegħek, inti tingħata allowance. Talli l-Prim Ministru jingħata dak l-allowance ukoll ikkritikaw dak il-fatt. Imma naturalment ma jgħidux li l-Prim Ministru franka eluf ta' euro billi l-pajjiż ma xtarax karozza lil Prim Ministru. Jiġifieri dawn huma l-attakki li l-Partit Nazzjonista tul daw l-erba snin u nofs għamel b'mod konsistenti fuq ħafna nies, naturalment biex ma jħallix li l-gvern jimxi. Arralu għax il-gvern mexa u naħseb għandna l-iktar gvern li ħoloq fl-opinjoni tiegħi f'dal aħħar ħoloq ġid li qed jitqassam ma' ħafna Maltin u Għawtin. Imorru għall-aħħar Gazzetta di Malta Independent il-protesta li saret quddiem il-Parlament mill-UHM u l-Broadcasting Authority employees il-ħaddiema tal-Broadcasting Authority qed jgħidu li l-Prim Ministru smana uħu azzjoni u qed jgħidu sma li l-Broadcasting Authority nefqet madwar 100,000 euro f'amara u infrastruttura ta' l-IT fil-uffiċini l-ġodda ġewwa il-Belt Valletta u dak li qal l-isqof Charles Cicluna Church schools must respect religious freedom, dik li konna din ngħidu l-ewwel prattikament il-gazzetti kollha semmew dak li qal l-isqof il-bieraħ waqt il-quddies biex jitfakkar l-ewwel anniversarju mill-mewt tal-Arċisqof Giuseppe Mercia. Dak kienu l-gazzetti tal-lum, Trisha. Leader li l-iktar ħaġa li prattikament il-gazzetti kollha semmew huwa dak li qal l-isqof Charles Cicluna mill-lat politiku għandna l-inkonsistenza ta' Beppe Fenech Adami fil-każ ta' DB u fil-każ ta' Capital One. Sandro, grazzi ħafna tal-li għal-ġim oħra kont magħna aħna narawk il-ġimgħa d-dieħla. Mingħati għaj nieqaf issa l-ewwel waqfa qasira ta' riklami jibqgħu magħna kif niġu lura nibdew bl-ewwel diskussjoni għalhom. Ħajja mhix perfetta, iżda xarek jista' jkun bil-prodotti tax-xar Cadus Professional. Afda sbuħija u s-saħħa ta' xarek bil-prodotti Cadus Professional għaliex xarek jistħoqlu l-aħjar. Staqsi l-hairdresser tiegħek jew ċempel għall-parir fuq 21 3 3 1 1 2 1. Kreditu b'xejn ma' Rettax Phone. Kull min jaqleb Rettax Phone jingħata 10 euro fi kreditu. M'hemmx kuntratti u m'hemmx għalfejn biddel in-numru. Iżomm li għandek. Imma tibda tuża l-linja tagħna. Aktar dettalji meta tiġu żżuruna fuq wieħed minn ħwienet ta' Rettax Phone. Keep in touch with Rettax Phone. Terminu kundizzjonijiet japplikaw. OSS Orthopedic Sleep System. Recliners motorizzati ta' kwalità superjuri, b'żewġ muturi kompluti bil-powerlift biex tgħin persuna tqum bil-wieqfa. Sodot motorizzati kompluti bis-saqqu tal-latex naturali bil-latex toppers fuq iż-żewġ naħat. Kumdità assoluta. Saqqijiet matrimonjali ta' kwalità superjuri, aktar lussużi bi prezzijiet fenomenali, kif ukoll bed frames bi prezzijiet li ma jitwemmnux. Ċempel issa fuq 21347122 għal Malta, 21561742 għal Għawdex, jew żur is-sit tagħna www.oss.com.mt.
U tinsix, raqda tajba mhux kapriċċ, imma neċessità. Parola di nonna Tommaso. Siete o sed, boy! Are you sleepy, need a bed? Perfect comfort straight ahead. OSS, comfort at its best. Offerti speciali sa 30% għand Pensare Casa li jinsab Timber Wharf il-Marsa. Ċeremonja fl-okkazjoni ta' 38 anniversarju mil-Helsin. Jindirizza l-dawk prezenti il-Prim Ministru u mexxejn tal-Partit Laburista Joseph Muscat. Il-ħamis, 30 ta' Marzu 2017, xatt ir-ris il-Birgu. Biswit il-Monument tal-Helsin. Kontinent tal-ewwel ninsa li kandix naqbad u niġi ngħidlek. U issa ddeċidejt. Intu marba xejn sabiħa? Għaxxejn, jien mhux illum meħiex ġbaħ. Ma taf minnu missierek. Taħseb illi Maħmud kellu xi kuntatti ma' Ġenni sal-Putino. Alla ħalek, Prim, m'għandix qatt tiet ngħid fih għandha l-għodu, taqbalix ma' nies. Qed nimmissi ħafna lejn. Mim intu tal-qeti, qed newden ħafna fuq il-każ tiegħi. Ilhuwa tibbatlek Lexio. X'kien jisimha bħalissa? Inta Klawdija qed tgħid. Jekk għandek f'moħħok li jien għadni nibża minnek u hija minn moħħok. Smajt ħaġora fuq Maħmud. X'għadni nisma' Mat? Dafnuħ u żgur mhux ħejjer ġejkom, eh? Rritna f'dak Teresi. Jaqbillek toqgħod attenta. Lura fl-istudio ser nitkellmu dwar ir-residenza ta' San Vincenz de Paul. Fil-fatt fl-aħħar snin hemm din rat tibdil sostanzjali nistgħu ngħidu fi proġett li kull ma jmur qed isebbaħ u jagħmel iktar moderna u aktar effiċenti s-servizzi ta' din ir-residenza u proprju biex nitkellmu dwar ix-xogħol li qed isir bħalissa u anke li sar fl-aħħar snin miegħi fl-istudio għandi lil kap eżekuttiv tar-residenza ta' San Vincenz de Paul Ġożjen Kutajjar. Bonġu Ġożjen u grazzi tal-ilqajt lis-sedina. Ġożjen, f'konferenza li sar ftit jimilu fejn kien elenkat ix-xogħol f'dawn l-aħħar erba' snin sar magħruf li għaddej xogħol fuq is-sala għall-koppji St. Joseph 5. Sa nafu li sala ta' dan it-tip diġà tlesta x-xogħol fuqha u ġiet inawgurata f'Diċembru li għadet nirreferi għal St. Joseph 6. Forsi fiex tinvolvi din il-ħidma kif qed tbiddel ħajjet il-koppji anzjani? L-għodwa t-tajba u grazzi tal-istadina. San Vincenz illum hija l-entità stabbilita li toffri kura lill-anzjani ta' dipendenza għolja. Però aħna mmorru oltre minn din id-definizzjoni u nippruvaw ukoll nagħtu kura iktar personalizzata, iktar speċifika bil naraw ċirkostanzi differenti tal-anzjani tagħna, hemm anzjani li huma romol, però hemm l-anzjani wkoll li l-bambini tihom l-omor u jgħixu iktar fit-tul it-tnejn flimkien. Allura ħassejna li dawn iċ-ċirkustanzi rridu nindirizzawhom billi wkoll niprovdulhom swali ta' livell għolli, swali li jkollhom is-servizzi meħtieġa. B'hekk kellna dawn iż-żewġ swali, l-ewwel bdejna mis-St. Joseph 6 li tlestit fi żmien rekord u ftaħnija uffiċjalment f'Diċembru li għadda u issa għandna St. Joseph 5. Swali li kienu substandards inqalgħu mill-qiegħ għax kienu neqsin minn ħafna servizzi u ovvjament saret rinnovazzjoni mill-qiegħ ta' dawn is-swali. U jidher li x-xogħol qed jintlaqa' tajjeb ħafna anke mill-anzjani nfushom. Fil-fatt ser naraw din il-klipp qasira fil-ġimgħa li għaddiet meta saret il-konferenza mis-Segretarju Parlamentari Justine Caruana u l-kap eżekuttiv li qiegħda magħna fl-istudio issa. Kellna ċans li nitkellmu l-kollega tiegħi Dylan Ferri li mar fuq il-post kellu ċans jitkellem ma' koppja anzjana li fil-fatt qed tibbenefika minn dan ir-rinnovar dawn is-swali. Jien naraw flimkien x'kellhom se jgħidulna. Intom ma kontux minn dejjem hawnhekk flimkien u xejn? Le, le. Jiena kont hawn il-Lourdes u dik kienet il- fejn kont inti fil- Inti kont Karen Grek. Kontu postijiet differenti. U issa kemm hu komdu għalikom, kemm hu tajjeb għalikom li issa qegħdin flimkien? Żibda ħafna ħjaru. Għalfejn, għalfejn għahjar. Għax, għabbel it-tfal msikken kun jiridu joqogħdu jiġru.
من ويهت على ليهور من سبتارها ليهور كنا too much for them. وانتم عليكم كم انتكم دوانك وكونتنت لي سا تستطيع عندك احيار من ديكونا هفنا يا يمكن عندك انك فرزم جو نرى وشو شين ها انا هفنا ستن سلام الزوجين Mi għajfu il-linja ina det il-segretarju parlamentari responsabli għal-anzjanità attiva u personi b'disabilita Ġustin Karwana. Buongiorno, Revoli, għat ismani. Buongiorno, salmilko. Buongiorno. Buongiorno kulħat. Xtaqtin il-remarka illi l-investiment f'din il-residenza jaqbess il-11 miljon euro. Forsi għalix il-gvern ħass l-importanza li investi daqstant f'residenza bħal din u anki nafu li għat isiru kol investiment f'djar tal-anzjani oħrajn. L-għal net għat nitkelmu fuq post li jilqa fih għandek madwar 1000 resident u għandek daqstant ieħor ħaddiema u ovvjament imbagħad ikollok influss ta' nies illi jiġu jaraw il-qraba tagħhom u l-bib tagħhom. U allura qed nitkellmu wkoll anke fuq massa fuq footprint kbira illi allura wieħed jista' jimmaġina kemm hemm mhux biss potenzjal imma kemm hemm bżonnijiet. Allura li għamilna l-analisi ta' situazzjoni u rajna l-bżonnijiet ċinuma. Aħna mhux biss qed nimmiraw lejn servizzi żieda ta' servizzi imma lejn servizzi ta' kwalità. U rriżultana b'mod ċar illi San Vincenz ma kienx qed jingħata l-attenzjoni li jisħolu. Allura imbarkajna fuq rebranding exercise fejn dorna s-swali kollha, ovvjament daħħalna mhux biss mekkaniżmi ta' manutenzjoni, okkupaġġament, eċċetra, però sala wara oħra li qed tiġi rinnovata fejn illum nistgħu ngħidu li rinnovajna numru rekord attwali. Meta qed ngħidu rinnovar mhux biss naqraw it-tikħil u nisbgħu imma litteralment naqrawhom il-qiegħ għaliex is-servizzi li kienu jingħataw ta' Vincent ma kinux dinjetużi jekk qed nitkellmu pereżempju anke fuq servizzi sanitarji ġifieri toilet u kmamar tal-banju. Kellna swali pereżempju li kellek kamra tal-banju li tisservissja numru ta' nies li llum il-ġurnata dawn mhumiex kundizzjonijiet aċċettabbli għax illum f'kull kamra għandna il-bathroom and suite, però konna qed noperaw f'ambjenti li huma mhux dinjetuli għall-anzjani ma setawx il-ħaddiema joperaw kien hemm prattiċi ħżiena ħafna ma kienx hemm infrastruttura u waqqas kien hemm struttura u backups ukoll anke ta' IT, pereżempju anke operating procedures biex nassiguraw illi l-kwalità tiġi osservata u tiġi milħuqa u allura wkoll anke daħħalna sistemi u mekkaniżmi ta' audit biex inkunu nistgħu wkoll nassiguraw at all time illi s-servizz ikun qed jingħata skont l-istandard li aħna nixtiequ. U apparti hekk imbagħad għamilna investimenti oħrajn fi strutturi anċillari biex jissapportjaw is-servizzi bħal pereżempju kliniċi, bħal pereżempju wkoll anke laboratorji biex ħafna servizzi li kollhom bżonn l-anzjani tagħna qatt ikun hemm il-ħtieġa li joħorġu minn hemm u jingħataw ġewwa residenza San Vincenz li huwa tagħna f'punt tali illi mhux biss jinqdew ir-residenti ta' San Vincenz imma anke qed naqdu l-anzjani fil-komunità u qed inserħu ħafna l-settur tas-saħħa lil mater dejl outpatient u anke kliniċi oħrajn mill-berdi li huma jkollhom ta' nies illi minn flok jirrikorru għandhom qed jiġu jirrikorru għas-servizzi tal-komunità li hemm ġewwa San Vincenz. Jekk imorru ftit. Hemm pjan sħiħ ġifieri wieħed irid ġurnata sħiħa biex jispjega. Jekk imorru ftit forsi li lim il-politika fil-qosor, xtaqt nistaqsik l-emozzjonijiet tiegħek inti naf li tagħmel ħafna żjarat f'dawn id-djar residenzi tal-anzjani, anki r-ritratti u l-filmat li jkun anki fuq Facebook pereżempju fost l-oħrajn jiġdu kemm dawn l-anzjani japprezzaw iż-żjarat li tagħmel hemmhekk ta' spiss. Forsi l-emozzjonijiet tiegħek meta tara l dawn l-anzjani x'ikun dak li jixprunak biex tara din il-bidla tkompli seħħ. Jina li l-anzjani tagħna huma l-ommijiet, il-missieriet, il-nanniet, it-tijiet, il-qraba, illi kulħadd għandu membri tal-familja tiegħu. Jiena meta mor narhom ngħid dawn huma membri ta' familja ta' xi ħadd ieħor. U nqishom impoġġi li l-nifsi flokhom kieku jien x'inkun nixtieq għan-nanna tiegħi għan-nannu għall-ommi u għall-missieri. U l-ikbar dispjaċir li jkolli però meta mmur nitkellem magħhom u jgħidulek isma' imma mhux qed jiġi jarawni, isma' jiena ntafx nixtieq li forsi filgħaxija ituri bela te u biċċa ħobs minn flok il-mili tura ġifieri il-reactions tal-anzjani tagħna huma varji, però
kemm jenna nimbarkaw f'dawn il-proġetti, waħna kull proġett nagħmluh bi skop. Pereżempju s-sara tal-kopji li issa qed għadna kemm għamilna waħda u issa qed nagħmlu oħra. Meta tarhom daw flimkien li jkunu ilhom ħajjithom jgħixu flimkien, imbagħad fil-fażi tal-anzjanità jinfirdu, dik hija kifra ħafna. Allura lekk imbarkajna fuq dan il-proġett ta' swali tal-kopji biex naqduhom. U kull proġett we bear in mind il-reġenzi tal-klijenti tagħna, ġifieri ma nagħmlux one size fits all, imma nagħmlu varjetà ta' servizzi biex imbagħad inkunu nistgħu nimmeċċawhom mal-bżonnijiet tal-anzjani, però li nista' ngħid il-mod ta' kif jitkellmu l-anzjani illum ma meta bdejt tliet snin ilu għax kombinazzjoni naħseb kważi bħallum kien. Meta bdejt, il-reactions huma differenti, fejn qabel kienu jgħidu li jisma' bil-kemm ma kienux jikolbulek u qafsa ta' qalb kienet tkun għalija. Illum però hija differenti, illum jirringrazzjawk, ifaħruk u hemm ukoll sentiment. Illi anke jagħmlulek suġġerimenti u suġġerimenti bażiċi, pereżempju jgħidulek isma' min jaf kieku nagħmlu qasrija hemm, min jaf kieku hemm, qed tifhem u dak il-ifisser illi hemm sens ta' appartenenza li aħna lill-anzjani tagħna. Innexxiel l-antuhom dawk l-ambjenti illi fihom iħossuhom qishom qegħdin id-dar. U jiena lija dik hija sodisfazzjon enormi. U irrid ngħid li bil-mekkaniżmu li għamilna ta' customer care u ta' quality assurance fejn qabel fil-bidu kien ikollna sensiela ta' elementi, illum il-ġurnata l-elementi naqsu. U jiena dejjem ninkoraġġixxi biex dak li jkun jekk ikun hemm xi ħaġa mhux sew jew ma jidirlu li għadha tinbidel. Jersaq il-qoddim, jgħidilna ħalli aħna nindirizzaw għax aħna fl-aħħar mill-aħħar irridu lill-anzjani tagħna mhux biss ikollhom is-servizzi, ma jkollhom id-dinjità, ir-rispett u fuq kollox ikunu ferħanin. Eżatt, grazzi ħafna onorevoli tal-ħin tiegħek aħna minn hawnhekk. Jekk tippermettili, grazzi kbira lill-ħaddiema kollha tagħna, lill-management, lis-CEO naf li qegħdem hekk, għax il-koll flimkien qed nagħmlu xogħol kbir għax xina noħlom ħafna. Però ovvjament il-ħolm tiegħi u l-pjanijiet tiegħi u l-proġettazzjoni tiegħi ma kux nista' nwettaqhom għandhom tal-gvern li kieku ma jkollix il-ħaddiema illi mhux biss jifhmuni imma jagħmlu dak kollu possibbli biex jilħqu mal-miri stretti u ambizzjużi li nagħmluhom. Grazzi mill-qalb. Grazzi ħafna onorevoli, kumplement tal-ġurnata tajba lilek. U fil-fatt ser inkompli fuq dak li qalet hemmhekk smajn hija titkellem fuq diversi investimenti li saru ta' infrastruttura, tkellmet ħafna issa li kulħadd isir jiġbel ħabel wieħed. Kemm qed isir investiment fejn jidħlu korsijiet ta' taħriġ fil-ħaddiema, kemm qed ikomplu jkunu imħarġa biex jingħataw l-aqwa tagħlim possibbli. Fil-fatt, kif qalet l-Onorevoli Justin, sar ħafna investiment f'dik l-infrastruttura, però nista' ngħidlek li sar iktar xogħol u iktar investiment ukoll fuq il-ħaddiema tagħna. Aħna nqisuna bħala tim wieħed, tim li fih katini diversi fosthom il-ħaddiema ġo swali, il-ħaddiema ġo servizzi anċillari u l-management flimkien ukoll mas-segretarjat u l-Onorevoli Justin naħdmu id fit. L-investiment f'dawn il-ħaddiema sar fuq żewġ binarji. L-ewwel nett kellna wkoll recruitment ta' iżjed professjonisti. Ġifi f'daw l-aħħar tliet snin ħaddimna iżjed tobba, ħaddimna iżjed infermieri u ħaddimna wkoll b'mod sostanzjali iżjed carers. Fil-fatt kull sala ta' kuljum żdidula żewġ carers iktar mill-kompliment li kien hemm. Dan ammonta għal xi żewġ miljuni oħra fis-sena fejn jiġu pagi addizzjonali. Apparti li żidna n-numri, mbagħad ukoll b'aktar importanza żidna it-taħriġ u l-kwalità ta' kura li daw joffru. Fil-fatt mbagħad kien hemm investiment b'lajnuna tal-Fondi Ewropej fejn waqqafna wkoll training center li ġie liċenzjat. F'dan it-training center isir ħafna taħriġ. Kemm bħala refresher courses għat-tim multidisciplinarju tagħna, però anke ġo fih isir dak li ngħidulu l-carers course. U l-carers course ukoll f'dan l-aħħar sentejn ġie akkreditat mill-Università ta' Malta. Biex hekk jekk wieħed jixtieq li jidħol f'dan qasam f'dan settur ta' xogħol jiġi mħarreġ b'mod professjonali u apparti li jiġi mħarreġ b'mod professjonali wkoll se jkun qed jiggwadanja minn kors akkreditat. Dal-kors imbagħad ikun qed jiftaħ versi toroq lil dan l-individu, lil dawn l-individu. L-ewwel nett biċ-ċertifikat tagħna tkun tista' taħdem ġewwa St. Vincent's u anke ġo Homes fil-privat. Però oltre minn hekk
dan iċċertifikat li jkun ikkreditat bih jista' wkoll ikomplu f'kors universitarju f'dik li huwa liberal arts. Ġifieri jiftħilhom ħafna opportunitajiet. Issa hawnhekk semmejna investiment fl-infrastruttura, investiment fir-riżorsi uman. B'dan kollu fl-isfonds kif tassiguraw illi serħan il-moħħ biex ngħidulek lill-qraba tal-anzjani. Semmiet ukoll Rev. Justine ċerta units li aħna introduċejna f'dawn l-aħħar tliet snin. Units li llum f'kwalunkwe entità u f'kwalunkwe sptar huma fundamentali. Fosthom insibu il-customer care. Il-customer care b'mod proattiv li mhux biss jistenna l-complaints jitlu għandu, però jagħmel ċerta surveys u ċerta interviewings biex jaraw ir-resident u l-bżonijiet tagħhom kaħniex aħna din nindirizzawhom jew le. Għandna mbagħad ukoll unit oħra ferm importanti tal-quality assurance. Quality assurance li ħloqna dak li jdulhom standards, blueprints ta' kull servizz li jingħata kemm servizz kliniku u anke servizz anċillari u dawn l-offiċjali f'dawn il-unit jaraw li dawn l-standards qed jiġu mill-ħuqa fis-swali kollha. Ovvjament bħal kull audit nanalizzawhom, naraw fejn hemm ċerta shortcomings, ċerta nuqqasijiet u nerġgħu nindirizzawhom, naraw ukoll fejn nistgħu ntejbu u allura waċċirklu dejjem għaddej ġewwa San Vincenz. Għandna wkoll improvements li daħħalna fis-sistema manageriali. Illum il-managers tagħna ninkoraġġuhom li jmorru ġoswali, jintaqgħu b'mod ta' kuljum mal-ħaddiema u mar-residenti jaraw il-bżonnijiet tal-ħaddiema u l-bżonnijiet tal-residenti biex aħna il-management ukoll ikun close ħafna tal-anzjanu tal-residenti tagħna. Josian Kotajjar, kap eżekutiv ta' San Vincenz di Pol, grazzi ħafna tal-li l-għajt li sedina u għasuġġett li tista' titkellem fuq ħafna aspetti differenti zgur li ħankomplu għedin nisimaw dwar ukoll għal-aktar investiment li għaddej u li għati rrit jasal u anki investimenti oħrajn fidjar oħra ukoll tal-anzjani. Grazzi ħafna tal-li kont ma' nadalodu. Għana minn hawnhekk ngħaddu għal-waqfa qasira tar-riklami b'qgħu magħna li x'kif niġi lura għandna mistieden ieħor diġà qed jistenna. OSS Orthopedic Sleep System. Recliners motorizzati ta' kwalità superjuri, b'żewġ muturi kompluti bil-powerlift biex tgħin persuna tqum bil-wieqfa. Sodot motorizzati kompluti bis-saqqu tal-latex naturali bil-latex toppers fuq iż-żewġ naħat. Kumdità assoluta. Saqqijiet matrimonjali ta' kwalità superjuri, aktar lussużi bi prezzijiet fenomenali, kif ukoll bed frames bi prezzijiet li ma jitwemmnux. Look at me, Tommy! Even here you have to bounce. Ċempelissa fuq 21347-122-3 għal Malta, 21561742 għal Għawdex, jew żur is-sit tagħna www.oss.com.mt. U tinsiex, raqda tajba mhux kapriċċ, imma neċessità. Parola di nonno Tommaso. Siete u sed boy. Are you sleeping in the bed? Perfect comfort straight ahead. OSS. Comfort at its best. Il-ħajja mhix perfetta, iżda xarek jista' jkun bil-prodotti tax-xar Cadus Professional. Afda sbuħija u s-saħħa ta' xarek bil-prodotti Cadus Professional għaliex xarek jistħoqlu l-aħjar. Staqsi l-hairdresser tiegħek jew ċempel għal parir fuq 81 33 11 21. Sfin, drama u mużika għal kull età. It-Teatru Manuel għal kalendarju kulturali tiegħek. Għal iktar informazzjoni biex tixtru l-biljetti, morru teatrumanuel.com.mt.
كريدتو بشين مرة تاتش فون. كل من يقلب التاتش فون ينعطى 10 يورو في كريدتو. ممش كنت لدي وممش الفين بدل النومري. الزوم لي عندك إما تبدأ توزن لنياتانا. أكتر دتالي متى تجو الزرونا فويت من هوينة ريد تاتش فون. Keep in touch with Red Touch Phone. Termino condizioni ti applicavo. Malta success biex kull ħadd jimxi l qudiem. Il-Prim Ministru mmexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat jindirizza attività politika nhar il-ħadd 26 ta' Marzu flaxxawna f'sta filgħodu fiċ-Ċentru Laburista taż-Żorrieq. Nilqakom lura magħna u kifet fil-bidu ta' dan il-programm għandna ċans nitkellmu ftit fuq it-trasport pubbliku. Qabel nibda, qabel nintroduċi l-missiedna wkoll ser nirreferi għall-artiklu fuq one.com.mt bit-titlu Skema Suċċess 531 żagħżugħ vjaġġaw b'tal-linja b'xejn. Jiena dwar sal-lejn forsi l-ewwel paragrafu. Fl-ewwel xahrejn minn meta daħlet fisseħ l-iskema li kull min jalaq 18-il sena fl-2017 se jvjaġġa b'tal-linja b'xejn għal sena kienu 531. Il-passiġġieri li benefikaw minn din l-iskema dan ifisser li l-iskema tħajjar aktar żgħażagħ jivvjaġġaw tal-linja nisiden li lkun minn qed jismana qed jarana jidħol fl-artiklu jara wkoll numru ċifri li hemm li wkoll ġibnihom grazzi għal sqarrija li bagħtu Transport Malta propju dwar din l-iskema u miegħi fl-istudio biex nitkellmu aktar dwar din l-iskema partikolari għandi lil Sabrina Farrugia uffiċjal minn Transport Malta. Bonġu Sabrina u grazzi tal-linha qatt magħna. Forsi biex nibdew b'referenza kolla dan l-artiklu, din l-iskema, xini jazat kif taħdem? Sewa, mela, kif għatta jepinti u kif għadna ta' jepanke u koll fil-feature. Din s-sena t-nedit skema illi iż-żaza illi jgħalqu 18-il sena bej l-ewwel ta' Jannar u l-wieħed u 30 ta' Diċembru se jibbenifikaw minn vjaġġi b'xejn. Ġifieri dak huwa l-ewwel punt biex wieħed jibda jibbenifika. Mbagħad tajjeb ukoll illi wieħed ikollu t-tal-linja kard. Dan għaliex meta wieħed japplika t-tal-linja kard ikun ta' ċertu dettalji fosthom anke id-data ta' twelid, allura anke hekk is-sistema se tarfek illi inti se tibda tibbenifika mis-sistema. Jiġifieri bażikament meta wieħed jalaq 18-il sena din is-sena u għandu t-tal-linja kard. Fjum il-birdej ħanajtek mill-ewwel jum se jibda jibbenifika bivjaġġar bit-trasport pubbliku b'xejn. Però jekk eżempju ma nafx ikun ħajla qelu snin u lejn l-aħħar tas-sena Novembru, Diċembru, kif tiġi? Xorta se jibda jibbenifika, mela l-iskema qiegħda hekk wieħed jibbenifika jew minn 312 il-euro jew inkella sa lejliet illi wieħed jala 19 il-sena. Ġifieri jekk trid nagħtu eżempju illum 22 ta' Marzu. U għandna xi ħadd li għala 18-il sena u għandu it-tal-linja kard. Mela dan millum beda jivvjaġġa. Biex nagħti eżempju, ejja ngħidu illi sal-aħħar ta' Marzu dan ivvjaġġa l-valur ta' 10 euro. Mela sal-ewwel ġimgħa ta' April din l-10 euro se tingħatalu lura fuq it-tal-linja kard tiegħu. U jibqa' sejjer hekk imbaġġi x-xahar ta' April forsi vjaġġa l-valur ta' 21 euro, sal-ewwel ġimgħa ta' Mejju se jsib lura fuq it-tal-linja kard tiegħu dawk il 21 euro. Issa din is-sistema tapplika mela meta wieħed jagħlaq 18-il sena jista' jkollu żewġ tipi ta' tal-linja kard fosthom dik ta' student jew dik ta' adult, għaliex mhux kull min jagħlaq 18-il sena huwa student. Fiż-żewġ każi din l-iskema tapplika. Iżda din rajna skema li minna vjaġġaw u għamlu użu minn iktar żgħażagħ. Kienet suċċess ekku fl-ewwel xahrejn mill-iskema diġà għandna 531 żgħażugħ u żgħażugħa illi qegħdin jivvjaġġaw b'xejn li hija xi ħaġa daqshekk ta' suċċess. Però nafu wkoll illi matul is-snin saru skemi oħrajn biex jinċentivaw mhux biż-żgħażagħ imma kull persuna nistgħu ngħidu ta' kull età tivvjaġġa b'xejn forsi nelenkaw ftit l-imkienu u għaliex. Ekku, mela jekk naraw jekk nagħtu ħarsa matul dawn is-sentej illi ilhom fisseħ din il-kumpanija u din is-sistema illi għandna eżistenti llum. Mela fis-sena 2015 ġiet introdotta it-tal-linja kard fejn din anke naqset anke minn fuq il-ħin ta' xufier u l-ħessel anke kważi ħanajtek tal-passiġġier illi joqgħod jara jekk m'għandu żgħar u biex jibda jivvjaġġa.
Umbat tlaqna u kol kenna kampanji bħal meta vjaġġa għal għaxar vjaġġi u tinata l-ura 10 euro. Jow inkella it-toppja tal-linja kart tiegħek b'10 euro u tinata 10 euro oħra. Jiġifieri dawn huma kollha kampanji u skemi inizjattivi biex iktar inħajru nies biex jużaw anke trasport pubbliku. Semmejt tal-linja kart nafu wkoll li teżisti app. Għal vjaġġi tal-linja u xek. Sewwa, mela. Kif taħdem min jista' jgħid? Ekku, jiġifieri apparti minn hekk, komplejna wkoll nintroduċu skemi u inizjattivi oħra fosthom l-app tal-linja fejn wieħed jara ir-real time fiex ħinġejja l-karozza tal-linja. Jiġifieri din hija app llum kulħadd għandu l-mobile u b'apps differenti, wieħed għandina ninkoraġġixxi lil kulħadd illi jkollu din l-app. Għaliex it-tiki ċansi li inti m'għandekx għalfejn tmur fuq il-bastop nofsija qabel, tiċċekkja u tajt isma' mela jiena u tkun taf x'inġej. Apparti minn hekk din is-sena ġiet ukoll introdotta app oħra fejn inti m'għandekx għalfejn tinqabad mingħajr kreditu fuq it-tal-linja kart tiegħek, jiġifieri din hija sistema fejn inti tagħżel jekk tixtieqx illi fit-tali ġurnata kull xahar awtomatikament tiġi ttoppjata it-tal-linja kart tiegħek bil-valur illi tagħżel inti. Jew inkella tagħti ħa ngħidlek istruzzjonijiet fejn tajt isma' imma li jiena ħa nispiċċa mingħajr kreditu tajjeb illi tal-linja kart tiegħi tiġi ttoppjata b'mod awtomatiku. Hemm ukoll sistema oħra fejn iż-żgħażagħ mhux kollha għandhom 18-il sena, allura mhux kollha jibbenefikaw minn din l-iskema li konna qed nitkellmu fuqha. Illum hemm iż-żgħażagħ min għandu kart ta' student jittoppja għal massimu ta' 21 euro fix-xahar, jiġifieri jagħmel kemm jagħmel vjaġġi mhux se jonfoq aktar minn 21 euro. Aktar minn hekk wieħed jista' jixtri bandil li jiswa 55 euro u bis-saħħa ta' dawn il-55 euro se jivvjaġġa għal 3 xhur. Jiġifieri iktar u iktar wieħed se jifranka fil-flus fil-vjaġġi li jagħmel. Kollha skemi li juru titjib ukoll fis-servizz ta' trasport pubbliku. Hawnhekk nixtieq nirreferi għall-intervista li One News għamel ftit ta' xhur ilu. Eżattament tkellimna ma' Malti Awstraljan Anthony Spiteri li ilu jgħix l-Awstralja għal dawn l-aħħar 12-il sena, però ovvjament familtu hija Malta u xorta baqa' b'kuntatt, xorta jsegwi l-aħbarijiet, eċċetera. U ma' One News kien qal fil-fatt li kien jara artikli f'dak iż-żmien l-arriva u forsi d-deffiċjenza ta' servizz u meta ġie Malta propju s-sena li għaddiet kien għamel ħsieb li ma jużax it-trasport pubbliku, però provaħ u fil-fatt innota xi titjib innota hemm affarijiet li oġbuħ u ser naraw insegwu x'kien qal magħna mbagħad nieħdu kumment konklusiv ukoll ta' Sabrina dwar dan kollu. Jiena qabel ġejt qed nikri karozza, jien kont insuqha u qed nikri karozza u fuq li kont nisma' qabel fuq il-basses li kien hawn qed nikri karozza. Tlajt fuq il-bass u anke l-mara tal-lejn bil-bass ħalib qal vjaġġa għax punctuality ta' time tajba ħafna. Air condition ġo karozza u l-ammont ta' basis li għaw. Jiġifieri qabel kont mur fuq stage kont tistenna 15-20 minutes. Illum tmur fuq stage, dik l-esperjenza li għandi din l-aħħar ġimgħa, 10 minutes you have the bus. U jiġifieri qabel għaskont toħlom tlaqbad bus minn hawn minn ħalkirkop u tmur dirett iċċerkawha, illum tmur l-airport, fej qabel il-basis tal-airport kollha l-belt kienu joħduk, illum taqbad bass mill-airport tieħdok iċ-ċerkewa tieħdok buġibba biżebbuġa, ġifieri kambjament personali enormi għall-pajjiż tagħna. Sabrina, x'taħseb jiena naħseb li ħareġ il-punt li wieħed irid jipprova qabel ma jgħid li s-servizz mhux tajjeb jew mhux effiċjenti. Ekku, infatti jekk wieħed jara x'ġara f'daw l-aħħar sentejn, mela mal-punt ta' tluq tal-proċedura ġew ikkonsultati ma' 3,500 proposta illi jagħmel il-pubbliku x'kienet ix-xewqa tal-pubbliku. Dawn ukoll ġew anke diskussi mal-kunsilli lokali u minn hemmhekk bdiet titriq tal-progress fit-trasport pubbliku. Fej dejjem żdiedu il-bus stops fejn illum għandna mal-2000 bus stop, fejn inbidlet anke il-flotta u żdiedet il-flotta, jiġifieri llum għandek aktar minn flotta ta' aktar minn 400 bus. Il-maġġoranza tagħhom huma karozzi tal-linja ġodda huma attrezzati anke bżewġ bibien.
fejn wieħed ma joqgħodx jistenna n-nies neżlin mill-karozza tal-linja imma min għandek bib biex in-nies jinżlu u bib anke biex in-nies jitilgħu. Jiġifieri saru ħafna tibdil skont in-neċessità u d-domanda. Għalhekk it-trasport pubbliku kif anke semma s-Sinjur mar għall-aħjar. Tajjeb imma wieħed illi qabel ma jagħmel il-vjaġġ tiegħu iva. Ifittex ftit, jiġifieri jekk jiena nixtieq nagħmel din ir-rotta. X'inhu kif l-aktar illi jaqbilli? Illum għaw mezzi u jina nħedġeċ anke l-publiku illi jfittex u juża dawn il-mezzi. Sabrina, grazzi ħafna tal-li kont mana tal-ħodu jina minna ħati għaj minna unek jem nishtiq nfakkar fil sessjonijiet li għadin bħalissa gvern li jisma. U għalli l-ministru segretarji parlamentari kolla il-taqaw ma l-publiku f'dawn l-axarjem u semaw il-domandi li kellhom u wieġbu domandi tagħhom. Infakkarkom illi għada il-ħamis il-Prim Ministru Joseph Muscat ser jindirizza u jagħlaq din is-sessjoni oħra ta' gvern li jisma fejn fiċ-ċitta della Għawdex, propju fis-sitta u nofsa filgħaxija ser ikun qiegħed hemmhekk preżenti biex jisma' lill-pubbliku u jitkellem u jirrispondi il-mistoqsijiet illi jistgħu jinqalgħu dwar kwalunkwe suġġett illi tixtiequ u tinstaqsu. Ħalhekk inħeġġitkom biex għaliex kulħadd huwa missieden biex jattendi nerġa' infakkar fiċ-ċitta della Għawdex fis-sitta u nofs ta' filgħaxija. Grazzi ħafna tal-li kontu magħna, nirringrazzja wkoll lill-kru kollu ta' One News Breakfast li kunu hawnhekk minn kien fil-ħodu biex flimkien inwasslulkom dan il-programm. Grazzi nawguralkom il-komplement tal-ġurnata tajba nsellmilkom.